Meta qalu li kienet waqgħet dar fil-ħamrun ftit tal-minuti wara li kontatni kemm kellimt lill-marti qalbi għamlet tik. Il-mara kienet ilha mbeżza taħseb li kien sejn għala xi ħaġa. Hekk iddikjara fil-qorti Carmel Paċ, ir-raġel ta' Mirjam li fit-2 ta' Marzu li għadda tilfet ħajjitha meta ntredmet taħt it-terapien meta ġarfet id-dar tagħha fit-triqa bela skolaru fil-ħamrun. Qudiem il-Maġistrat Joe Mifsud kompliet il-kumpilazzjoni fil-konfront tal-periti Anthony Mangione u Rodrigo Camilleri, il-kuntrattur Ludwig Dimek u l-ħaddiem Nicholas Spiteri. Huma jinsabu akkużati fost l-oħrajn li b'nuqqas taħsieb u traskuraġni ikkawżaw il-qtil ta' Mirjam Paċ bil-qorti wara li nstemgħu diversi xhieda iddikjarat li hemm biżżejjed provi biex l-akkużati jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża. Fix-xhieda tiegħu Carmel Paċ qal li bħal kumplament tal-ġirien fil-jiem ta' qabel Mirjam ħasset mill-lanqas żewġ teżiżiet. Dan wara li fis-sitta ta' frar kienu bdew ix-xogħlijiet u minn hemm ispiċċat taħt ansjetà kbira tant li kienet għamlet appuntamenti ma' tabib u ma' speċjalista. Kompla li kif raf li ma' stat spiċċat id-dar qal li kellu jkun biss miraklu biex martu toħroġ ħajja minn taħt it-tifrik. U għalkemm illum jinsab komdu f'post ieħor din mhix darhom. Il-familja tilfet il-ferħ li kellha u l-futur tħarbat. Ir-raġel tal-vittma kien emozzjonat ħafna fix-xhieda tiegħu. Spiega li fit-18 ta' frar seħħ l-ewwel inċident meta waqa' ħajt diviżorju ta' garaġġ li jinsab wara jhom. Kienet saret laqgħa mal-iżviluppaturi u matula il-perit Camilleri kien mistoqsi jekk kienu se jinżammu żewġ piedi u nofs distanza u jekk se jintuża trencher minn flok il-musmar. Il-perit kien wieġeb li trencher jiswa ħafna flus u dwar il-liġi ta' żewġ piedi u nofs fl-appoġġ kien qalilhom li din kienet liġi antika. Ix-xhud qal ukoll li matul il-laqgħa kien espress tħassib ukoll dwar id-damdim. Xhud ieħor kien John Sammut, wieħed mill-ġirien li konferma kif madwar 4 sigħat qabel l-inċident kien innota l-musmar jaħdem. Kompla li d-dar tiegħu spiċċat kollha konsenturi. Minnaħa tagħha Rosette Zerafa li d-dar tagħha tmiss mad-dar tal-familja Paċ mill-bdieħi kienet kelmet ma' Mirjam ftit ħin qabel l-inċident. Bil-vittma tindikala li kienet qed tibża minħabba x-xogħol li kien qed isir. Kompliet li meta hija u Mirjam esprimew l-inkwiet u l-biża' tagħhom, il-ħaddiema qalulhom li huma ma jaħdmux bħal ħadd ieħor. Xehed ukoll żejt il-garaġġ li kien jinsab taħt id-dar tal-familja Paċ li jismu wkoll Carmelo Paċ u li spjega kif tilef is-sitt karozzi li kienu ġewwa, iżda s'issa għadu ma ħaxejn mill-kumpanija tal-assikurazzjoni. Il-kompilazzjoni mis-senjat kompli fit-2 ta' Lulju li ġej.